Pajjiżna mhux se jkun responsabbli mqara l-ċenteżmu wieħed li ħadd ieħor jonfoq fuq l-armi. Għal dan il-Prim Ministru Roberta Bela waqt il-programm Sibt il-Punt fuq One, meta tkellem dwar is-summit speċjali li attenda lih din il-ġimgħa fi Brussell, fejn huwa ddefenda n-newtralità ta' pajjiżna u wassal messaġġ ċar kontra l-armamenti, filwaqt li qal kif trid tiġi rispettata l-pożizzjoni ċara ta' pajjiżna. Konna ċari ħafna il-neutralità ta' pajjiżna, in-non allinejament ta' pajjiżna. Iżda bżida miegħu il-prinċipju li aħna ma rridux li nisselfu jew ninvestu jew nixtru f'armi letali, jrid jiġi rifless. U sodisfatt immens illi il-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew, konklużjonijiet bil-miktub, jispeċifikaw dak b'mod ċar. Jiġifieri hemm żewġ konklużjonijiet tal-Kunsill in-numru 10 u n-numru 17 illi jagħmlu riferenza speċifika għal politika partikolari ta' difiża ta' pajjiżna. U tkellem dwar kif pajjiżna huwa neutrali u ma jridx jinvesti f'armi fejn intlaħaq bil li pajjiżna mhux se jipparteċipa fix-xiri tal-armi u munizzjon. Dan filwaqt li nnota li l-Unjoni Ewropea qed kabbar l-ekonomija permezz tal-industrija tal-armi, xi ħaġa li pajjiżna mhux se jipparteċipa fiha. Dr. Bela qal kif għandna ekonomija b'saħħitha u bekk m'għandniex immorru għal dik li tara l-qerda tal-bniedem. U għannota kif Roberta Mezzola għamlita biċ-ċar li hi favur ix-xiri tal-armamenti fejn hawn innota l-ipokrezija tal-oppożizzjoni li ma ħadiġ direzzjoni ċara, iżda tipprova tiġġustifika u tqarraq. Biex jipprova jiġġustifika dil-konfużjoni li għamet ġewwa fih innifsu u l-Partit Nazzjonalista prova iġib il-pożizzjoni tal-Gvern, tal-Partit Laburista u tal-Gvern u l-deċiżjoni li ħadd jien li taqbel ma dak li qed jgħid Roberta Mezzola. Kollox ta' taħt fuq ta' dak li verament ġara. Għaliex il-vot tiegħi ċarissimu kien favur li Malta ma tinvestix fl-industrija tal-armi. U anke nota l-kuraġġ li wera pajjiżna meta fil-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew mar kontra bil-pajjiżi l-oħra li kellhom jaċċettaw dan. Il-Prim Ministru żied jgħid li s-soldati huma tagħna u se jibqgħu hawnhekk, filwaqt li enfasizza dwar l-importanza tal-paċi madwar id-dinja bi sforz kollettiv. Dr. Bela meta mistoqsi dwar il-każi ta' aggressjoni fuq pajjiżna, spjega kif permezz ta' dan il-ftehim l-istati l-oħra għandhom l-obbligu li jiddefendu lil pajjiżna.